Kif int? Nispera dal-video sibek b'saħħtek l-ewwel net tajjeb u lesta jew lest u kargad biex dak kollu li ġej qudiemek inkunu preparati għalih. U fil-fatt illum rrid tinkellmek naqra fuq mistoqsija komuni ħafna li jsaqsuni. Isma' jiena nagħmel l-exercise regolari, jiena nikol tajjeb, hemm xi ħaġa li nista' nagħmel biex forsi apparti nħossni aħjar inġib iktar riżultati u forsi aktar riżultati malajr. U llum fil-fatt ħankerrimkom fuq iċ-cherry on the cake. Il-cake, jiġifieri l-qofol, jibqa' dejjem inti kemm titċaqlaq, kif titċaqlaq tajjeb għax il-koll nafu illi mixja minkejja li hija tajba mhijiex effettiva daqs pereżempju workout illi nagħmlu flimkien, naturalment avolja it-tnejn jistgħu jkunu ta' nofsija f'x'tagħmel f'dik in-nofsija jħollu jorbot. U il-pjan tal-ikel tiegħek minkejja li inti taf x'inhu healthy u taf x'mhuwiex healthy, il-porzjon ġifieri kemm se tiekol minn kwalunkwe oġġett jiddependi l-ewwel nett fejn tixtieq li tasal. Huwa fett loss, huwa li żid il-masil. Jiddependi inti x'mara jew raġel, jiddependi kemm tiżen, jiddependi x'jogħġbok u x'ma jogħġbokx. U għalhekk anke parti mit-tim kif naħseb li taf inti għandna anke nutritionist biex dawk l-affarijiet tgħinek u tiggwidok u tippjanalek hi wkoll. Illum fil-fatt imma ħankellmek fuq iċ-cherry on the cake, x'nistgħu nagħmlu pass oltre biex aħna nġibu riżultati aħjar u aktar malajr. U jiena m'iniex xi fan kbir tas-supplements, jiena fan biss ta' dawk is-supplements li verament jistgħu jagħmlu id-differenza. Mhux ħankellmek fuq xi magical pill illi f'jumej ħaddik ir-riżultati, però ħankellmek fuq dawk l-affarijiet illi bin-naqra iva ħaġib riżultati aħjar u aktar malajr. U jekk nista' nibda bil-ħabib kbir tiegħi dawn huwa il-famuż BCAA li jiena nħobb insemmih ma' ħafna nies x'jaħbad dal-BCAA. Mela BCAA qabel xejn ifisser branch chain amino acids, daw xi jkunu. Meta dawn ġejjin mill-familja tal-proteina, illi dan ikun forma ta' trapp li inti tħaltu mal-ilma u minflok Gatorade u Powerade illi dawn huma aktar ideali għal min jilab xi logħba futbol jew imur xi cycling, għalina illi nagħmlu dik in-nofsija li fiha nħadmu ħafna l-muscles, ikollna bżonn xi ħaġa li ġejja mill-familja tal-protein. Biex number 1, tnaqsina meqtuf tal-laħam, number 2, tgħinna biex għax daħan naħduh waqt it-training by the way, it-tgħin daqsxejn iktar enerġija diretta u indiretta biex il-workout tagħna nibqgħu nagħmluh u nagħmluh tajjeb sal-aħħar kemm jista' jkun u anke ħajjejna wkoll għax iżulu dak li jidulu electrolytes, jiġifieri ħajjejna biex dak l-araq li qed nitilfu, tajjeb li miegħu nitilfu ċertu melħ u minerali, importanti nirreplacjawh malajr kemm jista' jkun ħalli jibqgħu nħossuna tajjeb u wkoll fl-istess ħin ma jkollniex dak ir-riskju li forsi anke nistordu xi ftit. Ekka jgħidulu mela BCAA u dak inħaltuh mal-ilma u naħduh waqt it-training. Huma flavors differenti dal-li għandi fidi huwa tal-lemon iced tea, hemm watermelon, hemm strawberry, bħal kif tiġi f'moħħi l-apple, naf li hemm ukoll dejjem tara l-flavor li huwa tajjeb għalik. Dan ikun mingħajr kaloriji, tajjeb jiġifieri dan letteralment xi ħaġa naturali diretta illi inti qed tieħu ġo fik biex tgħinek għal dawn raġunijiet li semmejtlek. Dak huwa il-BCAA. Issa, vitamina multivitamin waħda kuljum, mela dix jaħbad. Vitamini ħanġibuhom l-aktar mill-ikel naturalment, però jekk inti speċjalment hemm xi food groups jien naf ngħidu aħna l-ħaxix u jew il-frott pereżempju ma tantx jogħġbok jew xi food group ieħor, kemm huwa tajjeb li l-vitamini xorta ġibhom minn ximkien ieħor u hemmhekk fejn ħajjejnek dan il-daily multivitamin per day illi bażikament ħajtik madwar 100% tal-iktar vitamini illi għandek illi huma importanti. Tajjeb ngħidilkom ukoll illi dawn l-affarijiet dawn ma jkollhom bżonn riċetta ta', però dejjem ħudu parir fejn hemm bżonn mingħand it-tabib jew min jieħodilkom ħsieb is-saħħa tagħkom. Il-famużi flaxseed jew fish oil, daw x'jagħmlu, daw jgħidulhom omega 3s. Daw apparti li huma tajbin ħafna għall-ġilda għax-xahar u għad-wiefer, ħajnuna wkoll biex insaħħu l-għadam u l-ġogi biex innaqsu r-riskju ta' injury. U tajba qiegħda wkoll illi l-xaħam il-ħażin illi għandna permezz tax-xaħam it-tajjeb għax dan huwa xaħam tajjeb ħajjejna biex neħilsu mix-xaħam il-ħażin. U dan huwa speċjalment effettiv ħafna għall-qalb. Tajjeb ħajjejn ħafna il-qalb li tant nużawha u nħadmuha waqt it-training. Protein shake, ħafna nies ma tantx huwa l-favorit tagħhom il-protein shake. Jiena ħanejdilkom personalment meta nużah meta pereżempju maqbut bejn xi meeting u ieħor jew bejn xi session oħra u flok ma nikol ikla normali inħalla daqsxejn protein shake u nixorbu.
ħantikom pariri li dejjem huwa aħjar pereżempju tiklu jien naf chicken breast, turkey breast, tuna, xi ħut ieħor x'naqra laħam aħmar, però dak il-protein shake anka speċjalment wara training fejn nixorbuh għax ħafna minna ma tantx ikollhom ftit jiklu ikel solidu, tajjeb ħajjejna ħafna anka għar-recovery ħajkun forma ta' ikla allura huwa ideali tajjeb għal daw ir-raġunijiet ukoll. L-aħħar mhux l-inqas ħansemmilkom l-aloe vera. L-aloe vera meta jkun pur jew kważi pur da fil-fatt li għandi fidi huwa 99.7% naturali. Apparti li huwa sugar free u perspective free, dan jgħin ħafna ukoll għal min ibati bil-bloating. Issa l-bloating minn fejn jiġi. Il-bloating jista' jiġi minn ħafna affarijiet, fosthom minn xi ikel li jista' jkun li ma jaqbilx magħkom. Għal daqstant, jekk intom qed tkunu bloated ta' spiss ħafna, araw naqra qabel xejn jekk hemm xi ikel li ma jaqbilx magħkom. Dan l-aloe vera, jekk speċjalment nieħdu kap minnu kmieni fil-ġurnata ħajjejn fost l-oħrajn fil-bloating. Però jgħin għal ħafna benefiċċji oħrajn l-aloe vera llum isibu anka fix-xahar, parti minn mediċini, etc. Just scoop żgħira daqshekk kuljum tagħmlilkom differenza kbira. Mela dawk huma l-iktar supplements illi naħseb illi ħajjejnuna għall-iskopijiet tagħna, tajjeb, jekk għandkom bżonn aktar pariri jew forsi tixtiequ tordnaw xi wieħed minnhom, kemm tkellmu lili jew lil xi ħadd mit-tim biex nigwidakom minn fejn u kif tistgħu anke takkwistawhom, mill-bqija ħallu l-mistoqsijiet jew kummenti tagħkom hawn taħt nieħu gost nitkellem magħkom, nieħu gost li ngħinkom fejn nista'. Jiena Mattejus Grasso, illi apparti illi nieħu ħsieb it-tim tagħna ta' NU Better Life, jiena wkoll qed nispiċċa l-istudji tiegħi issa fuq exercise u sport sciences mela dawk ix-xjenzi fosthom anka ta' nutrizzjoni u ta' supplements illi immissu direttament jew indirettament mal-exercise u mal-sports. Fiex nista' ngħidkom kmandawni, il-jum it-tajjeb.